L-awtoritajiet tas-saħħa Maltin ikkonfermaw żewġ każijiet oħra li riżultaw fil-pożittiv għal coronavirus f'pajjiżna. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li żewġ persuni infettati huma barranin li jgħixu Malta. L-ewwel każ huwa raġel ta' 29 sena li jaħdem u jgħix Malta. Qalet li l-għada li wasal Malta beda jħoss sintomi ta' deni ħafif u ħassu għajjen. Ir-raġel li jaħdem f'kumpanija privata mar darba għax-xogħol waqt li kien bis-sintomi u għalhekk saru testijiet fuq il-kollegi sħabu. Waqt il-flight, mill-informazzjoni li għandna ma kellux sintomi, ġifieri r-riskju għal nies li kienu fuq il-flight huwa baxx ħafna. Però aħna xorta ħan nikkomunikaw ma' dawn in-nies ħalli aħna nkun nistgħu ninfurmawhom lil dawn in-nies li kien hemm każ ħalli jekk huma joħorġulhom is-sintomi hemmhekk ikunu huma jafu u japproċċjawna mill-ewwel. It-tieni każ pożittiv għal coronavirus il-ħamis kienet tfajla ta' 26 sena li tgħix u taħdem Malta. Hija bdiet tħoss is-sintomi waqt li kienet Amsterdam. It-tfajla li wkoll taħdem f'kumpanija privata marret tax-xogħol għal madwar satejn u għalhekk bdew ukoll it-testijiet fuq il-kollegi sħaba. Tgħix f'appartment, a shared apartment, tajjeb bħalma tafu dawn ikollhom il-bedroom tagħhom u jkollhom a shared kitchen. F'dan l-appartment nafu li kien hemm 3 persuni oħrajn ta' nazzjonalità barranija għaltina li ma kellha l-ebda kuntatt assolut magħhom. Madankollu qalet li xorta qed isir l-assessjar tagħhom. Dwar il-mara ta' 53 sena li riżultat pożittiv l-4 filgħaxija, il-Professur Gauci qalet li din hija membru tal-familja li sifret ma' tabib Malti li mara l-btala fid-Dolomiti. Qalet li każijiet ikkonfermati f'pajjiżna huma kollha importati u sa issa ma kienx hemm trasmissjonijiet lokali biex sa issa minn 415-il swab 9 irriżultaw fil-pożittiv. Dawn huma 3 membri f'familja Taljana, 2 familja Norveġiża, 2 familja Maltija, raġel barrani li jaħdem u jgħix Malta u tfajla barranija li taħdem u tgħix Malta. Dwar il-kwarantina mandatorja, s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li l-pajjiżi fil-lista jibqgħu jiġu aġġornati skont l-iżviluppi. Fakret li hemm multa ta' 1,000 euro għal min jikser il-kwarantina u din qed tiġi nfurzata bl-għajnuna tal-ħaddiema tad-Direttorat tas-Saħħa Pubblika u uffiċjali tal-Pulizija. Dan huwa importanti għaliex hemmhekk meta persuna jkun qed jikser il-kwarantina jkun qed ipoġġi f'riskju lil nies li huma close miegħu, in-nies ta' post tax-xogħol imma anke il-komunità in ġenerali. Dwar il-kapaċità ta' sodot għall-iżolament, il-Professur Gauci qalet li hemm 18-il sodda fit-taqsima tal-infezzjonijiet fl-Isptar Mater Dei, 12-il sodda f'faċilità oħra, 60 fl-Isptar Boffa u aktar f'każ ta' bżonn permezz ta' pjan ta' kontingenza. Dwar rapporti fil-medja li żewġ persuni kienu qed iħossuhom ma jifilħux fuq titjira ta' Ryanair, il-Professur Gauci qalet li sarulhom it-testijiet meħtieġa u riżultaw fin-negattiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.